Il-Movement Kerigma qed jistiednek biex dan is-sajf tagħmlu wieħed ta' paċi u solidarjetà għalik u għal minnu fil-bżonn. Inħeġġuk tingħaqad magħna fil-kampanja nazzjonali solidarjetà bl-isports. Bil-flus miġbura se ngħinu lid-dar tal-Providenza il-crash tas-sorijiet tal-Ursolini u Lourdes Home l-imġar Għawdex. Il-kumpaniji u l-azzjendi li jistgħu jgħinu huma mitluba li jikkuntattjaw lill-Movement Kerigma. Dan is-sajf nagħmluh flimkien sajf ta' solidarjetà. Kun maħna il-paċi jibdaw kol bis-sem tijak.